WasteServe ħabbret li se tkun qed iżid il-kapaċità ta' riċiklaġġ tagħha bi 15%. Dan wara li ser tkun qed terġa' tibda topera linja industrijali għal materjali riċiklabbli fl-impjant ta' Sant'Antnin. Dan tħabbar fi stqarrija mill-WasteServe hekk kif saħqet li l-ġbir u l-proċessar ta' materjali riċiklabbli huwa element kruċjali fil-prevenzjoni ta' tniġġis tal-plastik, materjal li huwa teddida għall biodiversità. WasteServe spjegat li bħalissa l-materjal riċiklabbli qed jiġi proċessat biss fl-impjant tal-Kus f'Għawdex filwaqt li jiġi esportat barra l-pajjiż. Madankollu bħala parti mill-viżjoni tal-Gvern li Malta tibqa' fuq quddiem fl-immaniġġjar tal-iskart f'pajjiżna, issa l-impjant ta' Sant'Antnin ser ikun qed jiġi attrezzat b'makkinarju sabiex jiżdied il-proċessar tal-materjal riċiklabbli. Dan flimkien ma' faċilitajiet ġodda ta' ħażna li jassiguraw li l-iskart riċiklabbli ser jibda jkun tal-aqwa kwalità jwassal sabiex tiżdiedlu l-potenzjal tiegħu sabiex dan jerġa' jiġi użat. Bħala parti minn dan l-investiment ser tkun qed tiġi mibdula wkoll is-sistema ta' tifi tan-nar madwar il-faċilità kollha. Il-kap eżekuttiv tal-WasteServe Richard Bilocca spjega kif jinsab konvint li l-pubbliku ser ikun qed iżid l-impenn tiegħu sabiex ikompli jissepara l-iskart. Fuq l-istess tema l-ġimgħa filgħodu l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent David Take, akkumpanjat mid-deputat Jason Azzopardi, żaru l-impjant tal-WasteServe fil-Matab. Waqt laqgħa ma' delegazzjoni nazzjonalista, il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia wassal il-viżjoni tal-Gvern f'dan il-qasam tant kruċjali f'pajjiżna. Fost oħrajn semma l-akbar proġett ambjentali li qattra pajjiżna li permezz tiegħu l-iskart se jibda jintuża bħala riżorsa. Stqar li fil-waqt li l-Gvern prioritizza l-urġenza ta' dan il-proġett, xorta semma l-karba tal-bdiewa. Konna ħan jieħdu 280,000 metru kwadru ta' raba biex la darba revedejnieh dak niżilnieh għal 82,000, ġifieri inqas minn 30% tal-pjan oriġinali. Intant f'kumment mal-medja David Take benġila li l-problema tal-immaneġġjar tal-iskart f'pajjiżna ħolquha amministrazzjonijiet nazzjonalisti. L-landfilling hija pjaga li dal-pajjiż li ġora snin twal. Ħadd ma qed jgħid li bdieħ Aaron Farrugia il-landfilling. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.